F'laqgħat bilaterali ma' żewġ Kummissarji Ewropej, l-Ewroparlamentari Maltija Miriam Dalli ddiskutiet kwistjonijiet soċjali fosthom l-ambjent u l-kanċer. Fi Strasburgu il-Kap tad-Delegazzjoni Laburista stqarret li permezz tas-Sostenibbbilità ser inkomplu nsostnu it-tkabbir ekonomiku. Iżda biex dan iseħħ hemm bżonn isir investiment. Flimkien mal-Viċi President Eżekuttiv Frans Timmermans, Dalli saħqet li n-negozjar fuq il-Green Deal Ewropew għandu jirrispetta bosta aspetti soċjali u r-realtajiet tal-pajjiżi kollha. Biex nagħmlu tranzizzjoni għall-ekonomija aktar nadifa, ser ikollna bżonn impjiegi ġodda, ser ikollna bżonn ħiliet ġodda. U jiena rrid naċċerta ruħi li l-ħaddiema kollha madwar l-Ewropa, b'mod partikolari f'pajjiż bħal Malta, ikunu protetti u jingħataw il-ħiliet meħtieġa biex anki huma ikollhom impjiegi ta' kwalità, pagi aħjar, kundizzjonijiet aħjar f'ekonomija ġdida u moderna. F'laqgħa separata mal-Kummissarju Ewropew għas-Saħħa, Stella Kyriakides, Dalli ddiskutiet l-istrateġija ambizzjuża dwar il-marda qrrieda tal-kanċer. Il-fatt li inti jkollok pajjiż fejn ċertu mediċina mhijiex aċċessibbli għaliex l-importaturi ma jkollhomx biżżejjed pazjenti li jieħdu dik il-mediċina. Dik hija priorità tal-ħidma tiegħi għas-snin li ġejjin u hija priorità wkoll għall-Kummissarju Ewropew dwar is-saħħa. Dr. Dalli saħqet li jeżistu ċirkostanzi fejn pazjenti m'għandhomx aċċess għal mediċini u saħqet li din hija realtà li għandha tiġi indirizzata b'mod urġenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.